Merħba, jina Sara. Illum ser naqralkom Aladdin u l-lampa maġika. Darba waħda kien hemm tifel jismu Aladdin u kien iħobb jilgħab barra fit-triq u x-xogħol kien jiskartah. Aladdin kien jgħix ma' ommu u kienu fqar ħafna. Jum fost l-oħrajn wasal raġel fid-dar ta' Aladdin. Huwa qal li kien it-tiju tiegħu u li kien għamel żmien imsiefer. Però dan ma kienx veru għax ir-raġel kien saħħar kattiv. Is-saħħar qal lil Aladdin li kienu se jgħinu jsir negozjant kbir u senjur. L-għada filgħodu, is-saħħar ħalli Aladdin miegħu fil-foresta. Waslu f'post fejn kien hemm ġebla kbira mal-art. Wara li resqu l-ġebla fil-ġenb, is-saħħar ordna lil Aladdin biex jinżel it-tarax kollu u jġiblu lampa antika mill-qiegħ ta' dik il-ħofra fl-art. Din kienet lampa maġika. Ilbeż dan iċ-ċurkett, dan għandu jgħinek jekk tiltaqa' ma' xi diffikultà meta tkun hemm isfel, qal is-saħħar. Aladdin beda nieżel it-taraġġ u waqt li kien nieżel ra ħafna teżori u ħaġar prezzjuż. Iżda fl-aħħar irnexxielu jsib il-lampa maġika. Meta Aladdin jitla' bil-lampa, neħodielu minn idu u nħallih magħluq f'din il-ħofra, qal is-saħħar. Aladdin sema' lis-saħħar jgħid dan il-kliem u għalhekk qallu: "Ejni nitla' dan it-taraġġ." "Newwil li dik il-lampa l-ewwel," qallu s-saħħar. "L-ewwel trid tgħinni," għajjat Aladdin. Is-saħħar tant irrabja li għadda b'ġebla kbira biex ikisser it-taraġġ. Wara, permezz tal-maġija għala il-fetħa tal-ħofra u telaq f'pajjiż ieħor il-bogħod. Aladdin beża' u beda jorok idejh billi kienet tħoss il-bart. Bla ma jaf beda jħokk iċ-ċurkett li taħ is-saħħar. Fil-pront der ġenju qudiemu. "Jiena l-ġenju taċ-ċurkett. Itlobni li trid u nagħtik dak li tixtieq." "Kull ma rrid huwa li nerġa' mmur lura fid-dar ta' ommi," ordnalu Aladdin u f'kemm trozz-salib sab ruħu quddiem il-bieb tad-dar tiegħu. Imbagħad qal lill-ommu b'dak kollu li kien ġralu. "Kemmi maħmuġa din il-lampa? Ħanna ddafa' ftit," qalet omm Aladdin. Fil-pront ħareġ ġenju ieħor mill-lampa li kien akbar mill-ġenju taċ-ċurkett. "Jiena l-ġenju tal-lampa. Itlobni li trid u nagħtik dak li tixtieq." Aladdin kellu l-ġuħ. "Ġibilna ħafna ikel," ordnalu Aladdin. F'ħakkatajn il-mejdan tliet bikel u xorb fi platti u tazzi tad-deb u fid-da. Aladdin u ommu lanqas ridu jemmnu lil għajnejhom. Wara xi żmien, Aladdin rat fra tas-sultan. Tant ħaggrazzja magħha li xtaq jiżżewwiġha. Mar id-dar ifittex il-lampa maġika u beda jorokha. Reġa' tfaċċa l-ġenju u qallu: "Jiena l-ġenju tal-lampa. Itlobni li trid u nagħtik dak li tixtieq." "Għandi bżonn xi ġojjelli u ġawar biex nagħtihom rigal," ordna Aladdin. U f'tebqatajn il-ġenju ġab gabarret għad-deb mimli ġawar u ġojjelli u jlexilxu. Omm Aladdin marret għand is-sultan u rpreżentatlu l-gabarre bil-ġojjelli u l-ġawar. "Dawn batomlok ibni Aladdin," qaltlu bil-ħewwa. Is-sultan li tant kien rejb weġġiba: "Dawn mhux biżżejjed, trid iġġibli iktar." Bl-għajnuna tal-ġenju omm Aladdin reġgħet marret għand is-sultan b'aktar ġojjelli u ġawar. Malli rom għajnejn is-sultan xelu bil-ferħ u b'hekk tal permess lil Aladdin biex jiżewweġ lil bintu. "Ibnili palazz kbir biex ngħix mal-prinċipessa," ordna Aladdin il-ġenju u minnu fih Aladdin u l-prinċipessa sabu ruħhom f'palazz il-ġmiel tiegħu, moni bl-isba ħamara u b'numru kbir ta' sefturi. Is-saħħar il-kattiv sar jaf bil-palazz ta' Aladdin. Huwa libes ta' bejjieħ u għadda minn quddiem il-palazz jgħajjad: "Lampi ġodda minn flok dawk qodma! Lampi ġodda minn flok dawk qodma!" Malli semmet lil bejjieħ il-prinċipessa ħarġet tibdel il-lampa antika li kellu Aladdin ma' waħda ġdida. Billi ma kienx taf li l-lampa kienet maġika ħasbet li Aladdin kien se jieħu gost jekk jara lampa ġdida minn flok dik li kellu.
Intom taħsbu hu gost Eledin? Jien ħanħallikom imma ħankompli naqra. Saħħa!